Waqt il-programm Affarijiet Tagħna fuq One, Joseph Muscat qal li qed jistenna li l-Prim Ministru jispjega x'inhi s-sitwazzjoni fis-Smart City. Speċjalment wara li kien ikkonfermat kif il-Gvern ma żammx l-obbligi tiegħu li jżarma pumping station fl-Inħawi u konsegwenza hekk issa l-kumpanija minn Dubai mhix marbuta li toħloq imqar impjieg wieħed. Jekk għandna Gvern, għandna Prim Ministru li jipperikola 7,000 post tax-xogħol jew 10,000 post tax-xogħol skont kliemu stess. Fuq pumping station, allura l-inkwiet għall-ekonomija, l-inkwiet għall-familji Maltin u Għawċin huwa kbir u kbir ħafna. Joseph Muscat qal li fi żmien li jinsab fih il-poplu, is-serjetà titlob li titneħħa iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li Lawrence Gonzi talilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu. Qal li spiċċa żmien li l-Prim Ministru u l-Kabinett jibqgħu jiddeċidu huma x'paga jieħdu. Il-Ministru u l-Prim Ministru b'dal-budget ħadu wkoll il-466 għall-għoli tal-ħajja. Imma ħaduha doppja mill-lider ukoll għax ħaduha bħala wieħed s'issa għadna ma smajt l-ebda ċaħda, jidher li ħaduha bħala Ministri 466 bħala Ministri u ħadu 466 oħra bħala membri parlamentari. Fil-waqt li reġatenna l-weda tiegħu li gvern ġdid immexxi minnu jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Joseph Muscat fakkar it-tlet proposti lill Partit Laburista ilu li għadda lill-Gvern li pajjiżna jmur għal power station li taħdem bil-gass, li jitlu tariffi irħas għal bil-lejl u li l-Gvern iħares mill-ġdid lejn ir-return on capital employed, jiġifieri l-ammont li n-nies taħallsu għall ineffiċjenzi tal-Ena Malta. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-priorità tal-Gvern għandha tkun li jażel proġetti kapitali li jrendu u mhux bi prioritajiet ħażina bħalma qed jagħmel Lawrence Gonzi. Ħajkun ivvota 4 darbiet aktar flus għall-Parlament il-ġdid milli għall-MKAS. Joseph Muscat temm jgħid li l-Gvern ġdid immexxi minnu se jkun lest iservi sabiex pajjiżna jieħu l-aqwa tal-potenzjal tal-poplu Malti u Għawċi kollu.